Nistgħu nodduha b'waħda. Hekk saħħu residenti ta' blokk appartamenti fil-Belt Valletta wara li l-faċċata tal-blokka tagħhom inħakmet minn nirien. Il-każ seħħ ftit wara t-tlieta tal-ħadd filgħodu fit-triq San Duminku fil-Belt Valletta, meta l xi raġuni vettura tat-tip Mercedes ipparkjat quddiem il-bib tal-imsemmija appartamenti inbelet mill-fjammi. Fuq il-post ġew imsejħa minnu fih uffiċjali tal-pulizija u żewġ fire engines bil-pumpiera jissiltu man-nirien. Filwaqt li l-karozza nqerdet għal kollox, ir-residenti tal-blokka ġew evakwati. Fortunatament ħadd ma ndaraf fil-każ li seta' potenzjalment kellu konsegwenzi ferm qar. Intant il-pulizija mhux qed teskludi li n-nar tqabbad apposta. Dan kollu seħħ 60 wara li ftit passi bogħod propju fit-triq San Pawl seħħ inċident simili. Kien fis-sigħat bikrin tal-4 ta' Novembru li vettura tat-tip Smart inbelet minn nirien bil-konsegwenza li l-fjammi ġarfu blokk appartamenti u 4 vetturi oħra ipparkjati. Brabta b'dan il-każ infettet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Caroline Farrugia Frendo. Sadattant il-Pulizija għaddejja bl-investigazzjonijiet dwar każ ieħor wara li ftit wara nofs il-lejl tal-ħadd filgħodu ingħata n-nar bib ta' residenza fit-triq La Toċċa fil-Ħamrun. Fuq il-post ġew imsejħa uffiċjali tal-Pulizija u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jikkontrollaw in-nirien. Filwaqt li fortunatament ħadd ma ndaraf fl-inċident, brabta mal-każ infettet inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat tal-Aqsa Viktor Għaxaq.